Ma' 2,140,000 euro qed jiġu investiti biex isir xogħol infrastrutturali u ta' rinnovar fiċ-ċentru Dun Manuel Attard fil-Wardija, ċentru li joffri taħriġ għal żgħażagħ bejn is-16 u 22 sena bi bżonnijiet speċjali. Permezz tal-kostruzzjoni ta' solar ieħor u blokka kompletament ġdida, f'Settembru ċ-ċentru se jilqa' fih mal-75 żagħżugħ u żagħżugħa, dan iktar mid-doppju li kien jilqa' sa Ġunju li għadda. Tkellimna ma' Terry Aquilina, ta' żagħżugħ bl-awtiżmu li ilu jattendi ċ-ċentru għal dawn l-aħħar sentejn. Il-ħsib li meta beda din l-iskola, qabel kien iskola ġol mainstream Nathan, meta laq 16 sena tela hawnhekk. Il-ħsib kien dejjem biex aħna nkabru l-ħiliet u niftħulu iktar bibien fit-triq tal-indipendenza fil-limitajiet tiegħu. L-investiment li sar fiċ-ċentru se jagħti lok biex ikun hemm iktar faċilitajiet ġodda. Iċ-ċentru se jkun magħmar b'laboratorji tal-computer, home economics, xjenza, arti, studju ta' sfin u kif ukoll appartamenti. Filip Rizzo, kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda, sostna li dan il-proġett se jagħti l-opportunità biex aktar żgħażagħ bi bżonnijiet speċjali jibdew jattendu iċ-ċentru Dun Manuel Attard. Dan huwa xhieda kbira ta' kemm dan il-gvern qed jaħseb anki għal dawk it-tfal tagħna, persentaġġ żgħir għal grazzja tagħha, imma lill-iktar li għandhom bżonn l-għajnuna tal-Istat. Is-Sur Mazza ċentru Nika Ġus spjega kif dawn il-faċilitajiet se jtejbu l-ħiliet taż-żgħażagħ. Bażikament se jsiru diversi klassijiet li se jkunu qed jgħinu lill-istudenti jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Ħiliet li huma kemm akademiċi kemm anki bħala employability skills u anki wkoll bħala kreattività wkoll. Biss nisemmu li ħajkonna Arts and Creative Studio Voldieri, naħseb li ħajkun ukoll tibboostja ħafna self-esteem tal-istudenti tagħna wkoll. Iż-żgħażagħ li jattendu jew se jibdew jattendu iċ-ċentru Dun Manuel Attard huma ħerqana biex igawdu minn dan il-proġett u l-faċilitajiet ġodda, kif tixed Terry Aquilina dwar bina. Jidher li hu ferħan ħafna ġifieri ma jiġix hawnhekk nofs qalb, jipparteċipa f'kull ma jkun hawn attivitajiet, meta ikun hemm issues dejjem ġew tailor made għalih, ġifieri n-nies tiegħu dejjem intleħqu.